Inmates for ALS huwa kunċert imtella mir-residenti tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin flimkien mal-Fondazzjoni Midla mad-Dawl li se jsir is-Sibt 27 ta' Wissu ġewwa l-Inspire. Il-kunċert qed jiġi organizzat ukoll bl-għajnuna tad-direzzjoni tal-faċilità u l-kooperazzjoni sħiħa tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi. Fih se jieħdu sehem 15 il-kantant u kantanta, 12 il-mużiċist, 9 żeffina, kif ukoll 18 il-preżentatur li jippreżentaw fuq l-istazzjonijiet lokali kollha tat-televiżjoni u tar-radju. F'dan il-kunċert il-kantanti mhux biss jinterpretaw kanzunetti bħala solisti, iżda wkoll fi dwetti. Fost il-kantanti li jaħdu sehem hemm Mary Spiteri, Chiara u Mike Spiteri, kollha kemm huma kienu rrappreżentaw lil Malta fil-Eurovision Song Contest. Il-chairperson tal-Fondazzjoni Midla mad-Dawl, George Busuttil, spjega l-importanza ta' attività bħal din. L-importanza hija għax persuni li kif qed jista' jimmaġina għaddejjin mi problemi għax qegħdin il-ħabs, għandhom ħafna restrizzjonijiet fil-ħajja tagħhom, daħlu għal din biċċa xogħol mhux biex jagħmlu xi ħaġa għalihom infushom, imma biex jagħmlu xi ħaġa għal xi ħadd ieħor li għaddej minn diffikultajiet bħalu. L-għan ta' dan il-kunċert huwa li nġabru fondi għall-ALS Malta, iżda mhux biss, permezz ta' dan il-kunċert irid jintbagħat messaġġ li f'Kordin hemm fonti ta' valuri tajbin ukoll u li l-programm ta' riabilitazzjoni qed jaħdem. Il-park innifsu se jkun ukoll ta' attrazzjoni minħabba li se jintużaw sistemi ta' dawl partikolari. L-arranġamenti mużikali saru kollha mis-Sur Mast Joe Brown li se jkun qed jiddiriġi l-mużiċisti waqt l-ispettaklu mtella. Minkejja li dħul għal dan il-kunċert huwa b'xejn, dawk preżenti huma mħeġġa jagħtu donazzjoni b'Ris ALS Malta.